It-tlieta wara nofsinhar Carmelo Abela ħal ġurament tal-ħatra bħala l-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali. Ftit minuti wara ċ-ċerimonja tal-ħatra ippreseduta mill-President tar-Repubblika Marie-Louise Coleiro Preca, Carmelo Abela tkellem dwar din ir-responsabbiltà ġdida. Biex nirringrazzja l-Prim Ministru tal-fiduċja tiegħu, nirringrazzja wkoll il-ħafna nies li ferħu kemm lili kif ukoll il-familja tiegħi. Naturalment hija responsabilità li jiena les li nġor. Naturalment hija responsabilità mhix responsabilità li rrid inġor jiena biss, imma dawk kollha li l-għamet għandhom responsabilità fil-pajjiż fil-qasam tal-intern u s-sigurtà nazzjonali u naħseb jiena anke l-poplu ġenerali. Konxju mill-isfidi f'dan il-qasam, Carmelo Abela kellu dan il-messaġġ. Irridu li flimkien naħdmu ħalli dak li nbeda tajjeb jitkompla u ħwejx li forsi li hemm bżonn jitranġaw dawn nagħmlu ħilitna kollha biex nirranġawhom. Ir-responsabilità tal-PBS li qabel ukoll kienet taqa' taħt il-Ministeru tal-Intern għaddiet għand il-Ministru tal-Ġustizzja u l-Kultura u dik tal-Industrija tal-Films għaddiet għand il-Ministru tat-Turiżmu. Carmelo Abela għandu 42 sena u huwa miż-Żejtun. Fl-1994 kien elett fil-Kunsill Lokali taż-Żejtun u fl-1996 Abela kien elett fl-ewwel elezzjoni ġenerali li jikkontesta. Huwa kien elett ukoll fl-elezzjoni ġenerali tal-1998, l-2003 u l-2008. Wara l-2013 inħatar bħala wib tal-Grupp Parlamentari Laburista għal xi żmien serva wkoll bħala Deputat Speaker.